dan huwa sqaq li tħaltu fih intom u tridu toħorġu intom minn ġo fih. U l-problema li ħloqtu intom tridu taraw kif se solvuha intom. Kien dan l-appell li għamel il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela lill-Oppożizzjoni li kull ma jmur qed tkompli tereq fil-kriżi li ħakmita bejn iż-żewġ fazzjonijiet. F'attività politika fil-Mosta l-Prim Ministru għamilha ċara li l-problemi fl-Oppożizzjoni jridu jiġu solvuti mill-istess Oppożizzjoni u li l-Gvern se jibqa' ffukat fuq aktar ħidma fl-aħjar interess tal-poplu Malti Wawċi. Il-Prim Ministru semma li fil-waqt li l-Gvern huwa maqut u jinsab kommess li wettaq il-bidliet meħtieġa fl-Oppożizzjoni jemmin irid jimponi hu x'għandu jagħmel il-President. Ħadd ieħor f'dan il-mument qiegħed jagħmel pressjoni fuq il-President biex il-President bil-fors jiddeċiedi kif iridu. Dik hija l-governanza tajba li temmen fiha l-Oppożizzjoni jew parti mill-Oppożizzjoni tagħna. Il-mexxej Laburista qal li jkun min ikun kap tal-Partit Nazzjonalista, il-Partit Laburista se jibqa' jirbaħ. U għal dan mhux b'sens ta' superjorità jew arroganza, imma għaliex il-Partit Laburista huwa umli saqajh mal-art u għandu lin-nies miegħu. Bidla żgħira li inti taġixxi fuq xi ħaġa żgħira tan-nies tista' tfisser ħafna fil-ħajja ta' dik il-persuna. U din irridu nifhmuha u nibqgħu nifhmuha fimnejha tajjeb u rridu nibqgħu naħdmu fuqha. Rridu nibqgħu naħdmu fuqha li nibqgħu viċin il-bżonnijiet tan-nies. Roberta Bela temm jgħid li Gvern Laburista se jibqa' maqut viċin in-nies u jwettaq il-bidliet meħtieġa biex ikompli jiġġedded. Ħadd ieħor inħalluh jibqa' dej fl-aġendi ta' konfużjoni tiegħu aħna rridu nibqgħu iffukati fuq il-ħidma qatt daqs illum ma huwa importanti li l-Gvern jibqa' ffukat u stabbli fil-ħidma tiegħu li mmexxu lil dan il-pajjiż f'direzzjoni ċara l qudiem bis-saħħa il-qudiem sabiex inkomplu noħolqu aktar ġid lin-nies tagħna, aktar ġid tal-pajjiżna, aktar tisħiħ ekonomiku, tisħiħ soċjali, ejjew ħalli flimkien nibqgħu mixin il-qudiem sabiex verament ikollna Malta u Għawdex dejjem aqwa.